F'l-ewwel pass importanti għat-twettiq tal-proġett vast maqsum fuq numru ta' snin biex jirreġenera d-dawra tal-Port il-Kbir, il-Gvern jed uffiċjalment il-proċess internazzjonali ta' Pre-Market Consultation (PMC) biex jitresqu interessi minn kumpaniji jew konsorzji interessati fl-iżvilupp bla preċedent ta' din iż-żona kruċjali f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli spjegat li din il-fażi tirrappreżenta stadju strateġiku fil-pjan nazzjonali biex il-Port il-Kbir jinbidel f'żona moderna li toffri opportunitajiet ġodda ekonomiċi u spazji ta' kwalità għal pubbliku. Is-sejħa qed tinħareġ wara konsultazzjoni pubblika li matul għal pubbliku stakeholders differenti setgħu jesprimu l-fehmiet tagħhom fuq il-proġett. Il-Ministru saħqet il-viżjoni tal-Gvern mibnija fuq kollaborazzjoni mal-komunità u ma' investituri li jaqsmu l-istess prinċipji. Jiena ħares lejn dan il-proġett bħala proġett li permessjaw nistgħu inħallu legat, proġett li ħares għal tul ta' żmien, jiġifieri mhux qegħdin naraw biss il-ħtiġijiet tal-lum, imma jrid ikun proġett ukoll li ħares lejn il-ħtiġijiet ta' għada u naħseb li f'din l-erja jeżistu l-potenzjal ukoll li jkollna landmark projects li nkunu kburin bihom. Il-proċess tal-PMC se jkun immexxi mill-Korporazzjoni għar-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-GHRC, bl-assistenza ta' esperti tekniċi waqt li għandu lan li jkejjel l-interess ta' investituri lokali u internazzjonali fl-ewwel fażi tal-proġett li tinkludi diversi siti ewlenin bħaż-żona tal-Ex-Power Station tal-Marsa, iż-żona tat-Tinda tal-Patata, l-Olja tal-Ġiżwiti, il-Custom House, Mifsud Veranda u Bridge Wharf. Il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa l-4 xhur u meqjusa bħala pass kruċjali biex jinġabru idejat u proposti li aktar il-qoddim jistgħu waslu għal sejħiet uffiċjali għall-offerti. Il-kap eżekuttiv tal-GHRC Gino Kawki spjega li wara dan il-perjodu imbagħad jibdew diskussjonijiet aktar dettaljati biex jiġu identifikati l-aħjar idejat u jsiru l-istudji meħtieġa u ddeskriva l-proċess bħala wieħed twil u kumpless iżda essenzjali biex jiġi żgurat riżultat ta' kwalità. Dan il-proċess issa l-Pre-Market Consultation huwa d-dokument li permezz tiegħu ħankunu nafu l-investituri potenzjali kemm lokali u barranin x'interess għandhom fiż-żona u x'inhuma l-ħsibijiet tagħhom fuq dak li proponejna aħna. Ovvjament, din hija konsultazzjoni, ġifieri mhux dak li ġie propost huwa dak li effettivament irid isir bil-fors, biss però jekk joħorġu idejat min-naħa tal-investituri dwar x'jista' jiġi ammeljorat f'dak li qegħdin ikunu qegħdin nipproponu allura dak isir. Il-proġett kif imħabbar mill-Prim Ministru Robert Abera fi frar li għadda se jkun ibbażat fuq prinċipji bħal protezzjoni tal-wirt storiku u l-skyline aċċess akbar lil pubbliku ta' żoni li wħud minnhom illum mhumiex aċċessibbli kif ukoll sostenibilità u reżiljenza klimatika.